Għalina l-flus illi l-poplu jafda fidejna mit-taxxi tiegħu irridu nonfquhom għal ġid tan-nies u mhux għal ġid ta' ħbieb. Kienet din il-weda ċara li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fuq Net FM. Dan meta kien qed jispjega l-viżjoni tiegħu għal Malta Għawdex fejn kompla juri kif gvern ġdid nazzjonalista se jġib il-fondi biex jgħin lil-ħaddiema u lill-familji Maltin u Għawċin. Hawnhekk Bernard Grech saħaq li nieħdu gost bil-ġid għaliex dak li ħabbar il-gvern juri biċ-ċar li anke mill-oppożizzjoni diġà għamilna l-ġid. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif ilu jappella lill-gvern biex ma jibqax jiberbaq il-flus fuq il-ħbieb fosthom il-campaign manager ta' Chris Fearn li qed tieħu paga ta' 163,000 euro. Dan għaliex b'dawk il-flus seta' jgħin madwar 50 kopja bil-mediċini tal-IVF. Bernard Grech saħaq li minkejja li issa l-gvern qed jammetti li l-Partit Nazzjonalista kellu raġun xorta qed jitfa' pis fuq il-koppji li jagħmlu użu minn dan it-trattament għaliex mhux kulħadd jista' iħallas u jistenna refund. Min-naħa l-oħra l-weda tal-Partit Nazzjonalista hija ċara. Aħna se nħallsu din il-mediċina kollha għaliex il-flus li l-poplu jafda fidejna nonfqhom għal ġid tal-poplu u mhux mal-ħbieb qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Proposta oħra li Bernard Grech kompla jispjega kienet dik li tirrigwarda l-korp tal-Pulizija fejn spjega kif investiment fil-korp u investiment fil-pajjiż għaliex b'dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista Pulizija jkun jista' jibqa' jagħti servizz bl-esperjenza tiegħu jew tagħha filwaqt li jibqa' jieħu l-pensjoni tas-servizz flimkien mal-paga. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li din hija weda ċara ħafna li se nindirizzaw jekk il-poplu jtina l-fiduċja. Bernard Grech jitkellem ukoll dwar is-serq li għadu għaddej fil-kontijiet fejn stqar li tisraq lin-nies mhux anomalija u fakkar kif kien il-Partit Nazzjonalista li jagħmel kampanja ta' aktar minn 3 snin li biha wara bil-provi kif qed ikun hemm is-serq mill-kontijiet u fakkar kif filwaqt li l-Gvern Laburista għadu qed jisraq u mhux se jagħti l-flus lura, Gvern ġdid Nazzjonalista jħallas kull ċenteżmu lura lill-familji Maltin u Għawċin. Il-weda tagħna ċara. Li dan is-serq ser ikkonfermat ta' flus tiegħek li jint qed tinsteraq fil-konti tad-dawlu ilma, aħna se nidentifikaw, hemm min għandu jieħu 300 euro, hemm min għandu jieħu 600 euro, hemm min għandu jieħu 2000 euro, hemm min għandu jieħu 3000 euro. Dak is-serq se nidentifikaw u se nħallsuh lura lill-poplu. Mbagħad jgħidulna ma fi ħadd ħallsuh da, x'jiġifieri ma fi ħadd ħallsuh. Mela jiena jista' jkun immexxi gvern unġib skuża illi mhux se nagħtik lura dak li sraqt li għax m'għandix minn fejn. Hawnhekk Bernard Grech spjega minn fejn se jġib il-flus biex dawn il-ħlasijiet żejda jitħallsu lura fejn saħaq li mhux se jkun qed jaħlif flus il-poplu f'pagi bombastiċi f'persons of trust għaliex dawn huma flus il-poplu, flus il-ħaddiem, il-familja, l-istudenti u allura gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jagħtihom lura. Dan huma flus il-poplu, dan huma flus ta' dik l-anzjana, dan huma flus ta' dak il-ħaddiem, dan huma flus ta' dik il-familja, dan huma flus ta' dik is-single mother, dan huma flus ta' dak l-istudent illi qiegħed jistudja mature student u għandu post fejn hu hekk mikri u qed jinstara fil-kont tad-dawlu ilma. Dan huma flus ta' dik il-koppja, dan huma flus ta' dawk il-pensjonanti, dan huma flus ta' dawk il-persuni illi qed jgħixu bil-benefiċċji u allura rridu ntuhomlhom lura. Matul din l-intervista nixxandret ukoll fuq Facebook, Bernard Grech fakkar kif issa kellna konferma li n-nies qed jinsterqu mill-income tax serq ta' bejn 90 u 120 euro fis-sena. Ilu jisirqek mill-2015. Jaf li qed jisirqek imma mbagħad itik ċekk biex ta' parsi qed jgħinek tisraqhom u tihom ċekk ta' parsi qed tgħinhom. Kompla il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech saħaq li importanti li ngħinu lill-poplu iżda mhux minn flusu stess. Din hija d-differenza bejn il-Prim Ministru Robert Abela li qed jisirqek u Bernard Grech bħala Prim Ministru ġdid. Għalhekk ma jistax ikun Prim Ministru għal 5 snin oħra. Għaliex dal-pajjiż għandu bżonn Prim Ministru tal-affarijiet tiegħu illi bil-flus illi tonfoq int mit-taxxa tiegħek jagħmel iktar mhux jaħlihom għax jifhem li dawk il-flus li tħallas int fit-taxxa tkun ħallasthom bitbatija kbira. Kien Kutajjar, Net News.